Il-Gvern għandu viżjoni u qed jissorvelja bir-reqqa li l-programm elettorali jitwettaq b'mod sħiħ. Dan kien is-sentiment ta' diversi msieħba soċjali wara li l-Prim Ministru Robert Abela ltaqa' ma' rappreżentanti tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, l-MCSD, dwar il-prijoritajiet imfassla minn dan il-Gvern għal 5 snin li ġejjin. Fil-fatt, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Kevin Camilleri, sostna li dan il-Gvern qed jagħti importanza kbira lis-settur tat-teknoloġija b'għodod ġodda li jistgħu jgħinu lil ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Il-Gvern qed jimmonitorja dak li qed jagħmel u dak li jixtieq jagħmel dan it-tip ta' livell professjonali. U hawnhekk meta tara s-serjetà li l-Gvern qabad biha, it-teknoloġija li bdejna nitkellmu fuqha li prattikament qiegħda jgħid ħeżon juża, dak li aħna nipproponu bit-teknoloġija u bl-għajnuna tagħha ħankunu qed naraw kif sfidi għandawruhom f'opportunitajiet biex minnhom igawdu il-ħaddiema tagħna u l-poplu Malti wawġi. William Spiteri Bailey, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, tkellem dwar kif il-miżuri qed ikomplu jibnu fuq dak li diġà wettaq Gvern Laburista f'diversi setturi. Aħna kuntenti ħafna b'dak li ġie ppreżentat fis-sens li daħ jitkompla fuq dak li kien diġà beda jinbena u anki illi da jidħol fl-ambitu tal-Viżjoni 2035-2050. Waqt din il-laqa kien preżenti wkoll il-President tal-Forum tal-Unions Marco Bonnici fejn sostna fuq il-miżuri li jkomplu joħolqu bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin mal-familja. Semmejna anke xi punti fejn naraw anke l-kwalità tal-ħajja li importanti għal ħaddim u anke l-familji u qed inħarsu l-qudiem biex nkomplu għaddejjin anke f'konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali biex naraw li dan ovvjament il-programm tal-Gvern jimxi l-qudiem. Ivan Refolo mill-Assoċjazzjoni Maltija ta' minħaddem l-MEA laqa diversi miżuri jagħmel dan il-Gvern brabta mal-ħaddiema f'pajjiżna u tkellem dwar il-Viżjoni Malta 2050 fejn sostna li l-MCSD tista' tkun il-gwardjan ta' din l-implementazzjoni. Semmejna wkoll li nħarsu l-qudiem biex naraw li ċerti liġijiet li fil-fatt kienu daħlu fis-seħħ bħal mija il-Pay Transparency, bħal mija l-Labor Migration Policy, illi dawn jiġu indirizzati sew biex jiġu findut. Paula Bela, President tal-Kamra tan-Negozji Żaru Medji, laqa li l-Gvern qed iżomm rendi kont dak kollu li qed isir biex fl-aħħar mill-aħħar dak imwiet jitwettaq. Ħajġu immonitorjati li l-affarijiet li hemm ħajsiru u aħna nkunu nistgħu nimmonitoraw ukoll li dak l-aspettattivi li hemm fil-programm jiġu mwettaq. Il-Kap Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija għal Lukandi u Ristoranti l-MHRA, Andrew Aġus Muscat, sostna li din il-laqa kienet propju sinsla relazzjoni pożittiva bejn l-imsieħba soċjali u l-Gvern biex jibqgħu jittieħdu id-deċiżjonijiet. Dan huwa l-ispirtu tal-MCSD fejn aħna inħabtu l-idejat ma' xulxin, speċjalment issa marbuta mal-manifest li l-Gvern ġie elett għalih, biex of course inkunu nistgħu nifukaw fl-aħħar mill-aħħar li l-impatt tal-implementazzjoni jkun wieħed pożittiv.